Permezz tar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-kumpanija Actavis se tifranka ma' €350,000. Sostna dan id-direttur maniġerjali tal-istess kumpanija waqt żjara tal-Ministru Konrad Mizzi fl-imħażen tal-Actavis f'Bulebel. Żjara li saret fil-jum li daħal fis-seħħ ir-roħs fil-kontijiet tan-negozji. Id-direttur maniġerjali Patrick Kahija sostna li dan ir-roħs huwa messaġġ importanti tal-appoġġ li l-Gvern qed jagħti favur l-industrija. Żied li permezz ta' dan ir-roħs sostanzjali fl-ispejjeż tagħha, il-kumpanija se tkun iktar kompetittiva fis-swieq globali u tkun tista' tkompli tinvesti. It-titjib huwa sostanzjali u jagħmilna aktar kompetittivi. Definitely. So kien bżonn jus f'mument opportun, tifhem, u l-kumpanija ħattija iktar enerġija u iktar ottimistu biex tkompli tħares lejn il-futur, tkompli tinvesti fil-futur. Il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi faħħar il-ħidma tal-ogħla standards ta' din il-kumpanija li tagħmel mill-aqwa biex tinvesti fir-riżorsi tagħha, kemm dawk teknoloġiċi kif ukoll umani. Fakkar li r-roħs fil-kontijiet se jmur mhux biss għal negozji kbar bħal dawn imma wkoll għal iċken fost in-negozji li l-Gvern ħass li għandu jinċentiva b'dan ir-roħs sabiex ikunu iktar kompetittivi u jkabbru l-investimenti tagħhom. L-effett se jkun kbira li se jagħmel differenza għal dawn negozji li tant jaħdmu jirsistu. In-negozji li għandna Malta jirsistu biex iġibu l-ordnijiet, jaħdmu jistinkaw biex ikollhom effiċenza, jistinkaw biex ikollhom magni li ma jaħrux l-enerġija, jistinkaw biex ikollhom proċessi effettivi. U aħna min-naħa ta' Gvern l-inqas li stajna nagħmlu huwa li noffrulhom prezzijiet aktar kompetittivi tal-enerġija. Actavis ilha taħdem f'Malta mill-1976 u s-sena li għaddiet b'investiment ta' €13 miljun komplit tespandi l-operat tagħha f'pajjiżna bil-bini ta' maħżen ġdid mgħammar b'teknoloġija moderna. Din il-kumpanija tħaddem magħha 750 persuna u tipproduċi mal-4 biljun pillola fis-sena li jkunu esportati primarjament lejn swieq Ewropej, l-Istati Uniti u l-Kanada.